Fil-qorti qed tkompli l-kompilazzjoni fil-każ ta' qtil tal-Assana Cissé li miegħu qed ikunu akkużati wkoll Francesco Fenech ta' 21 sena u Lorin Scicluna ta' 22 sena. Fenech u Scicluna li tnejn huma soldati tal-Forzi Armati ta' Malta qed jiġu akkużati wkoll bl-attentat ta' qtil ta' persuni oħra f'Ħalfar fi frar u f'April f'każijiet separati. L-irġiel ġew akkużati wkoll b'attentat ta' qtil ta' raġel ieħor miċ-Ċad fi frar. U maħsub li Fenech spara lill-vittma ta' 42 sena fil-waqt li Scicluna sa il-vettura. L-Ispettur Keith Arnaud preżenta għadd ta' ritratti u filmati ta' CCTV qabel beda jixed May Milimi, żagħżugħ ta' 19-il sena li allegatament kien imtajjar bil-karozza mill-akkużati. Quddiem il-maġistrati in Farrugia, Milimi saħaq li kien miexi fuq in-naħa tax-xelluk ta' triq meta ġie milqut. B'assistenza ta' interpretu Milimi qal li ġie Malta fis-27 ta' Ġunju tal-2018 u kien jgħix Ħalfar. Fil-lejl meta seħħ il-każ u kien sejr lura d-dar minn Birsebbuġa meta għal-ħabta tad-9 ta' flaxija intlaqat minn karozza li ma kienx ra għaliex ġiet minn warajh u għatta madwar siegħa mal-art b'ħafna ksur u ma setax jimxi. U rnexxielu jimxi distanza qasira fejn iltaqa' ma' żewġ persuni li ħaduh lura Ħalfar u ċemplu ambulanza. Kawża tal-feriti u kien qatta diversi jiem l-isptar fejn anke kien operat u għadu jħoss u ġieħ sal-lum. Ħaddiema mal-Aġenzija għal ġid ta' persuni li jfittxu l-ażil, l-AWAS, ibbażata f'Ħalfar, ikkonfermat li dak il-lejl rat lil Milimi flimkien ma' żewġ irġiel jistenna l-ambulanza b'ferita kbira f'rasu. Il-prosekuzzjoni spjegat li esperti tal-ballistika mill-Olanda se jkunu qed jeżaminaw l-arma, il-proġettiv u l-iskartoċ involuti fil-qtil tal-Assana Cissé. L-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri, Julian Farrugia u Chris Buscetta qed jidhru għal Scicluna, Stephen Tonna Lowell u Gianella De Marco qed jidhru għal Fenech. L-avukati Arthur Azzopardi u Alfred Abela huma parte ċivili. Fuq ordni tal-President ta' Malta George Vella, iż-żewġ soldati kienu ġew sospiżi mill-Forzi Armati filwaqt li għaddejja inkjesta interna. Il-kawża tkompli fit-18 ta' Settembru meta l-qorti tiddeċiedi dwar jekk għandix tagħti l-ħelsien mill-arrest.